Daħlet fis-seħħ liġi ġdida b'għadd ta' drittijiet tal-persuni taħt investigazzjoni jew arrest. Bil-liġi li kienet ippubblikata tul il-jum ta' tnejn, iċ-ċittadini se jkollhom id-dritt tal-assistenza legali waqt l-interrogazzjoni jew arrest. L-avukat tal-interrogat stess se jkun ukoll xhud ta' kif saru l-affarijiet u se jkun jista' jipparteċipa fl-interrogatorju b'mod li jistaqsi domandi jew jagħmel rimarki kif permess mill-proċedura. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici fisser din il-liġi li hija waħda l mhux biss tagħti iktar drittijiet, iżda li tpoġġi lil pajjiżna f'konformità ma' prattiċi internazzjonali. Din hija liġi li hija ta' portata importanti ħafna, hija importanti, hija liġi li ħadd tagħmel differenza li x'ħażid id-drittijiet u l-garanziji liċ-ċittadin fl-iktar mument vulnerabbli tagħhom. Iċ-ċittadini barra minn Malta ilhom li draw sistema fejn jekk jiġu arrestati jew interrogati mill-pulizija jkollhom dritt li jkollhom l-avukat magħhom. Il-liġi ġdida se tħares ukoll lil min irid jara li titwettaq ġustizzja għax bil-liġi ġdida ftit se jibqa' lok ta' allegazzjonijiet u insinwazzjonijiet brabta ma' dak li jiġri waqt investigazzjoni. Allura din hija sistema win-win fejn ħajgawdu kemm iċ-ċittadin li ħajkollu iktar garanziji, ħajġi iktar jingħata drittijiet u kemm il-pulizija li bekk se jkollhom iktar serħan il-moħħ fil-mod ta' kif jagħmlu x-xogħol tagħhom. Fuq kollox il-Ministru Owen Bonnici innota kif fi 3 snin dan il-Gvern wettaq liġijiet fil-qasam tal-ġustizzja li Gvern Nazzjonalista qatt m'għamel. Fejn jidħol id-dritt tal-avukat waqt l-arrest, għandek ritratt tal-mod ta' kif il-qasam tal-ġustizzja kien jiġi ttekeljat minn gvern preċedenti. Gvern preċedenti għamel balbuljata sħiħa fejn jidħol id-dritt tal-avukat waqt l-arrest. Minħabba in-nuqqasijiet illi għamel gvern nazzjonalista preċedenti li kaxkar saqaħ li dam biex daħħal dan id-dritt u meta daħlu ma daħlux b'mod kif kellu jidaħlu, illum qed naraw konsegwenzi li qed naqraw u nisimgħu dwarhom mill-aħbarijiet fejn jidħlu il-qrati ta' kuljum.